L-Għaqda Żgħażagħ San Pawl ta' Ħalsafi qed jorganizzaw esibizzjoni bl-isem Esibizzjoni Pawlina li nfetħet għal pubbliku il-ħadd 18 u tibqa' miftuħa sal-24 ta' Jannar fil-Palazz ta' Gorsher f'Ħalsafi. Waqt din il-wirja hemm esebiti diversi oġġetti mislufa minn diversi lokalitajiet kif ukoll minn nies ta' Ħalsafi stess. Tkellimna ma' Joseph Barber, rappreżentant tal-Għaqda Żgħażagħ San Pawl ta' Ħalsafi biex jgħidilna aktar dwar din il-wirja. Propju 25 ta' Jannar tkun il-festa tal-konverżjoni ta' San Pawl hawnhekk ukoll għalhekk qed nintelgħu din l-attività li hija wkoll wirja Pawlina ġiet miftuħa l kull belt u raħal biex jipparċipaw fiha fejn tiġi ċelebrata l-festa ta' San Pawl. Fosthom inkluż hemm ir-Rabat, il-Belt, il-Munxar u anke n-Nadur Għawdex. Din il-wirja hi miftuħa mis-6 ta' filgħaxija sad-9 ta' filgħaxija matul il-ġimgħa fil-waqt li nhar is-Sibt 24 ta' Jannar se tkun miftuħa mill-10 ta' filgħodu sad-9 ta' filgħaxija.